Your walls are your canvas. Your life is your inspiration. And your paint is Benjamin Moore. Benjamin Moore paints the backdrop to your life. To love living. Jody, sorry, can't make it. I'm taking Isis out. I choose Royal Canin for my cats and dogs because I want them to live a long and healthy life. And you? In the house, qed jiġi wassal lilek grazzi għal Fama Living by Home Trends. Grek and the Lul, the paint specialists, smart homes. Electrofix. U Living Concept. Nilqakom għal program In the House, nittama li kemm intom il-familjari ta'kom u l-ħbib kollha ta'kom kelkom mili tieni, issa qegħdin looking forward ħalli naraw ukoll kif se niċċelebraw għall-ewwel tas-sena, allura dal-programm In the House inserta bejn il-miliet u bejn l-ewwel tas-sena. Mal-mis tiedna tagħna ħan kunu qed niġbru ftit uħud mis-suġġetti li għamilna tul dawn l-aħħar tliet xhur fil-fatt bla ma nafu il-programm kien għadu ħajibda f'Ottubru ta' diġà f'kemm li ngħidek għaddew l-ewwel 13-il ġimgħa tal-programm. Program In the House. Is-sena d-dieħla il-program In the House se jkompli, se jżomm il-kom kumpanija sa' Ġunju kif kien anka pjanat fl-imkien mal-mistiedna kollha tagħna u anka xi mistiedna ġodda wkoll. Tinsewx iżommulna kuntatt fuq Facebook tagħna jekk intom tfittxuna fuq il-paġna tagħna fuq Facebook In the House hemmhekk issibu ħafna informazzjoni utli u anka ritratti u informazzjoni fuq kull mistieden li konna fil-programm tagħna. Jiena u Debi ninsabu lesti preparati bil-kafe, illum apparti il-kafe. Naf tali minn jaf kemm kien naħellu affajt fil-miliet, imma jiena għandi l-kaxxa ċukulatini Raffaello preparata lik għax inti ma kontx magħna fil-ġimgħa tal-miliet, allura preparajtilek biex toħodha miegħek id-dar u tgawdiha mal-familja tiegħek. U mal-kafe llum nista' nofrilek ukoll iċ-ċukulatina. U apparti minn hekk għandek ukoll zokkor ġdid. Kull meta niġi jikolna xi tip ta' zokkor differenti. Allora jkom iż-zokkor li preparajti l-lum. Iż-zokkor li preparajti l-lum huwa hekk ara. Issa isusilx fil-verità. Malli daħlu, vera, malli daħlu fl-espresso tagħha hemmhekk jibda jinħall unħallu tgawdi l-espresso tiegħek. Debi, kont magħna anke f'dawn il-ġimgħat inti kont waħda minn dawk il-mistiedna li proprju provdejt ħafna formazzjoni utli lit-telespettaturi tagħna. Għadna tajjeb li s-suġġett tal-lum niffukaw fuq is-solar water heaters u anke il-heat pumps. Ħanibdew forsi minn dik l-aktar familjari solar water heater li tista' tgħid l-istess bħal pannelli, smajna ħafna dwarhom u anka wieħed anka jista' jidentifika x'inhu l-użu tagħhom. Ekku, Pauline, kif konnet nitkellmu qabel proprju ma beda l-programm, bħalissa huwa żmien tal-misħun mhux hekk. Nagħlex huwa żmien fej ovvjament ma jkollokx il-misħun, ma tinħasilx. Ħafna fuq fil-kamra tal-banju. Diffiċli. U l-bżonnijiet tal-misħun fid-dar tista' tgħid ikunu hemmhekk is-sena kollha. Però b'mod partikolari fix-xitwa iktar u iktar. Malta issa qabad dan ir-ritmu li wieħed anke meta jkun ħajamel id-dar
tiegħu ġdida, per eżempju, ma' parti l-appliances kollha li joħseb li bil-forsi li tikollok, issa daħlet ukoll li jkollna solar water heater, anka familji li diġà kellhom l-electric heaters, l-electric water heater normali tagħhom. Elbu u marru solar water heater li x'dan itik ammont qawwi sostanzjali ta' savings mill-kont tad-dawl tiegħek. Da mhux bħal PV ma jiġġeneraxx l-elettriku tajjeb imma ħajissejvjalek ħafna elettriku mill-kont tad-dawl tiegħek. Għaliex? Għax pereżempju jekk jiena nieħu geyser normali tajjeb. Li spjegajna kemm il-darba kif jaħdem da jisek l-elektrik element għandek jisek il-kitla għandek l-elektrik ħajkollok il-nofs litru misħun li konna tal-kitla ħajkollok 30 liters jew 50 liters, jiddependi, aw minnhom 300 liters, per eżempju, meta nkunu f'postijiet, per eżempju, kunventi u hekk qed għandhom geysers. Iktar mu kbir iktar ħajaħli ovvjament. Eżatt, u dawn ikollhom elements mhux ħażin. Familja meta tkun għadha għaddejja bil-geyser dejjem għandek qisek 4 units a day jekk inti 4 to 5 units qed inkun verament qed inżomm mal-art, jiġifieri m'iniex qed neżaġera. Jekk inti tħallih mixew lill-ġurnata kollha, jiġifieri familja terba' min-nies li normalment ikollhom 80 liters ħafna mid-drabi, għandek bej wieħed u ieħor dak l-ammont ta' units kuljum biss għall-misħun. Ġifieri dan inti anke jekk m'intix qed tużah il-misħun, il-fatt li ħallejtu mixew tajjeb qed taħli dak l-ammont ta' dawl. Issa tajli ma' hu min jitfih. Iva u min jitfih u jixelu biz bil-ħin jew bit-timer. Ovvjament, hemmhekk dejjem ħadd ifranka xi ftit mill-elettriku. Però familja ta' iktar minn żewġ membri diffiċli ħafna biex tiftih meta tkun ħadd inħassel. U speċjalment meta jkollok it-tfal u meta tkun bħalna dejjem qed tiġra dejjem int m'għandekx ħin regolari meta ħadd mur id-dar u tinħassel. Qas nimmaġinani jiena mmur u rrid noqgħod nittajmer lili nnifsi biex nixel il-water heater tiegħi biex noqgħod nistenni ħsija, jonof sija, ġifri, fil-familja tiegħi ma taħdimx u għaw ħafna familji hekk. Allura daw kistgħu jmorru għas solar water heater fejn inti bih. Għal-benefiċċju ta' minn ma jafx, kif jaħdem solar water heater differenti milli għandek dak il-water heater id-dar aħna nreferu għal bħala geyser għax kulħadd jifhimna li inti qed titfi u tixħal kull darba li għandek bżonnu. Ara, dana kull ma għandek inti issa drajnihom fuq il-but naraw minnhom bil-panels ċatti aw minnhom jgħidhom tat-tubi. Kull ma jagħmel dan għandek collector inti, ġifieri dak il-blu dik il-biċċa panel jew tubi dawk nsejħulhom collectors li daw qegħdin jiġbru is-sħana ġo fihom mix-xemx anke meta ma jkunx daqshekk xemx, xorta waħda. U dik l-enerġija li qegħdin jieħdu minn ġo xemx qegħdin jittrasformawha fis-sħana. Dik is-sħana titla l fuq minn ġol panel, rilevanti jekk kien hijiex panel ċatta jew tubu, sħana awtomatikament titla l fuq. Allura titla l fuq għalhekk naraw it-tank dejjem on top ta' dawn il-panels. Titla l fuq waħda sħana u hemmhekk issaħħanlek l-ilma illi għandek fit-tank. Tgħidli ħafna mistoqsijiet u mbagħad ikunu allura llimu l-aħjar il-flat plate jew il-vacuum tube. Jekk kien ngħidlek li mill-aħjar karozza diesel jew karozza petrol. Jisek għandek dejjem il-pros u ħanejlek għandek it-tnej li huma għandhom dak li hu favur dak li hu kontrihom. Iktar għandhom favur it-tnej li huma, ġifieri iktar għandhom affarijiet tajbin mill-leħżiena. U it-tnej ħajatu servizz. Li wieħed irid joqgħod ftit attent huwa is-sajs. Fil-fatt kont insaqsik għalkemm forsi fuq il-but jidhru ħafna minnhom simili, jeżistu wkoll sizes differenti. Ngħidlek meta aħna nixxu geyser taqbad trajtu 30 liters, 50 liters, 80 liters, u l-lavanti kemm hemm nies dan inkollu għaddej bl-elettriku u jlaħħaq jagħmilek il-mishum. Meta inti qed mura solar water heater, is-sigrit tiegħu huwa s-size. Hawn nies jgħidulek igorru. Igorru għax is-solar water heater tagħhom ma jsaħħanx. Fil-verità, mhux qed ma jkunx isaħħan, ikunu xtraw ħafna drabi. Solar water heater iżar mill-bżonnijiet tagħhom. Tinsiex is-sigrit tas-solar water heater. Mhux ikollhom biżejjed. Huwa li inti jkollok riserva ta' misħun biżejjed għall-familja. Tajjeb, għaliex għax jekk dak jiena xrajtu żgħir. Tħallt inti inħsilt u li ma ħallejtlix misħun, dan jrid oftanar xemx oħra biex jarġa' jisħon. Ġifieri s-sigrit huwa s-size. Għandna ġeneralment Pauline nistajżjaw li għandna bżonn qisu 40 to 50 liters għal kull persuna. Eżatt, 40 to 50 għal kull persuna. Ġurnata. Ġifieri ġeneralment jekk jien għandi familja pereżempju terba' nies, inħajruhom li jmorru għal sistema ta' 200 liters. Eżatt, għax għandek qisu 50 kull persuna. Eżatt, ovvjament
jekk ħadd ixtrih ta' 300 liters dejjem aħjar. Għaliex? Għax hekk jinaqala li bżonn ta' ftit misħun, pereżempju qiegħda ġol washroom, għandi bżonn ftit misħun biex naħsel xi ftit ħwejjeġ bliday. Jew tħallis taħsel xarek. Fehmek il 50 ġwejti. Hemmhekk pereżempju meta inti kollok xarek twil, panna u jew ikollok anke tfal li daw ma jafux jagħmlu limit ta' meta jitfu l-mishun. Jew tkun tirtot tilab bil-papra fil-banju. Eżatt. Dik differenti mbagħad. Allura jkollok bżonn. Ġifieri aħna qegħdin nitqu però fil-verità, kulħadd, kull familja għandu l-bżonnijiet tiegħu. Tajjeb da bħal meta aħna nieħdu kalkolu ngħidu da kif erba' min-nies ġew dal-appartament jaħlu 20 units a day. U erba' min-nies ġol appartament ta' taħthom l-istess tip ta' appartament jaħlu 8 units a day għalxiex. Għax il-requirements jonkella l-edukazzjoni ta' dik il-familja tkun differenti. L-istess ħaġa meta mmorru għas-solar water heater, għandna noqogħdu attenti x'sajs nixxula li x'dak huwa s-sigriet ta' kollox. U dejjem l-homework il-homework qabel. Jista' jkollok l-aqwa solar water heater fis-suq Pauline, għax jekk tixrih żgħir u tħaltin u ġob li nagħmel 20 minuta taħt il-mishun u ħlejtu kollu. Inti mista ssib mishun. Għorja dak tajjeb ħafna u ta' kwalità l-iktar preġata u bl-attwal garanziji fis-suq. Li għandu jkun tajjeb ħafna il-homework li nagħmlu aħna. Għax tajjeb li nirrikonoxxu diff kull ħaġa. Il-familja tagħna minn xiex tagħmel użu. Ħanejlek xiġri Pauline ukoll għaliex unfortunately ġieli nies imorru jixtru u flok jagħmlu dan il-kalkolu jagħmlu kalkolu bil-prezz. Jgħidu orrajt mela dan jiswa 10 euros u dan jiswa 15 euros, le aħjar imur għal dan ta' 10 euros. Għani franka 5. Għani franka 5. Iba fil-verità tibda tirrealizza li dan inti mhux qed ilaħħaq mal-bżonnijiet tiegħek. U ġieli anka jista' jkun illi min ikun qed ibih biex ikun kompetittiv. X'in jarak inti ta' 200 liters, 300 liters tajlu l-allu kemm huwa li pereżempju jgħidlek u lek tieħu pereżempju ta' 150 xorta tinqeda. Inti ta' għalija dik tixxi solar water heater. Iżar, ġeneralment, meta jkun hemm problemi bis-solar water heaters, dik tkun sakemm ma jkollux problema teknika li dan. U dejjem ngħidu li fejn jitlu dal-affarijiet minn tixqed tixtri ornament, dan qed tixtri investiment. Jiġifieri, jekk inti investejt ħażin, sempliċiment jista' jkun kif qed tajdebi, ma żilx is-sajz tajjeb għall-familja tiegħek. Dak jiġi investiment ħażin. Ġifieri inti return mhux ħażin. Infaqt 10 flok 15 imma dik it-10 armejta. Minn flok investejta. Li xa l-ftit sta jxtrajt sistema ikbar, kont kun kontent, moħħok mistriħlu kullħat għandu l-mishun, u fi xitwa ma jkollhom bżonn xejn iktar li f'dak is-solar water heater. Jekk għandkom xi mistoqsijiet li tixtiequ tagħmlulna, fil-fatt insaqsikom titlu l-paġna tagħna fuq Facebook tikbu l-mistoqsijiet tagħkom, aħna nkunu nistgħu anke nagħdol mistiedna konċernati li bi-professjonalità kbira jkunu lesti li jwiġbukom, anke forsi tgħiduna dwar il-konsum tagħkom jew kellha tixtiequ xi pariri oħrajn dejjem użaw il-paġna tagħna fuq Facebook Inda House idħlu hemmhekk għal aktar informazzjoni. Fadlilna l-aħħar ftit minuti u xtaqt ma nħallux barra il-heat pumps. Eżatt. Għajdin naftiż dwar il-heat pumps. Illum, Pauline, deħlin ukoll ħafna fit-teknoloġija tagħna il-heat pumps. Qabel il-heat pump konna nsibuha bħala xi ħaġa industrijali, xi ħaġa kummerċjali, xi ħaġa li tiġi installata ġeneralment fil-hotels jew inkella fejn ikun hemm xi indoor pools li jridu jissaħnu, jkunu kbar enormi professional pools, illi allura daw ma jistax ikun li jsaħnuhom bl-elettriku imma jsaħnuhom xorta bl-elettriku ma with a heat pump. X'differenza tagħmel? Eh, u kif taħdem? Mela, diħa taħdem bl-elettriku, bħalma jaħdem geyser. Alright, irrelevanti jkun x'ta' 10 liters, irrelevanti jkun x'ta' 300 liters, il-geyser jibqgħu jitilgħu salema sa jistrit inti u anka l-heat pumps. Ġifieri din ma ġibt enerġija mix-xemx imma direttament minn elettriku. M'għandax taqsam xejn max-xemx. Imma hawn ħafna nies illi m'għandhomx bejt. Iridu jagħmlu xi ħaġa u ma jafux se jagħmlu biex jifrankaw il-konsum tal-elettriku. Llum hawn il-heat pumps. Il-heat pump hija. Minn flok qiegħda taħdem b'element, ma ninsewx l-iktar affarijiet li jaħlu fid-dar huma l-elements, l-element tal-kitla, l-element tal-ħadita tal-modija, l-element tal-geyser. Din ma taħdimx bl-element, imma taħdem pompa. Mela inti għandek pompa li qiegħda taħdem li tieħu ammont vera ftit ta' wattage biex tħaddimha, tajjeb, din il-pompa toħloq sħana fit-tank. U dak it-tank jissaħħan b'dak is-sħana li qed toħloq il-pompa.
Issa, pompa biex ħaddima titħafna inqas dawl milli biex tħaddem biex saħħan element. Eżatt, u biex intik anka eżempju prattiku li dan ġifiri studjat u rajnih bajnejna, jekk jiena nieħu żewġ tankijiet ta' 300 liters, wieħed insaħnu b'element huwa geyser normali tajjeb, u l-ieħor huwa heat pump. Sewa, biex insaħħan tal-element, b'l-element 300 liters, għandu bżon 13, kważi 14 units kuljum ta' dawl. Ħafna. Ħafna, żgulli ħafna. Ħafna. Dak biex kolli l-misħun biss. Biss, ġifieri ma tinsemmu xejn. Ġifieri dan plakjajtu u ħallejtu dejjem mixew. Qed ngħidu 300 liters, hemm mhux qed ngħidu 50 liters. Dak jaħlili qisu 14 units a day. Meta nagħmel l-istess 300 liters b'heat pump għandi bżonn 3 to 4 units a day. Laqqas geyser żgħir, għax differenza. Geyser miż-żgħar, ġifieri, minn daw ta' 30 liters, jekk inħalleh mixew il-probabilità hija illi jaħli iktar dawl. Kif nikkalkulaw kemm qed jaħlu geyser tagħna? Easy. Naraw kemm hu l-element hekk kienu ħanati eżempju ta' 1.5 kilowatts u dan għamel sija mixewl, ifisser li jien għandi 1.5 units. Jekk dan għamel tliet sigħat mixewl, ifisser li jien għandi 1.5 times 3, 1, 2, 3, 4, 4.5 units. Ġifieri easy biex inti tikkalkulhom. Ġifieri kull 1 kilowatt, kull 1 kilowatt mixewl għal sija ifisser 1 unit. Alright, ġifieri easy nikkalkulaw il-geysers tagħna. Kemm il-sija qed inħallu hemm mixewlin kemm qegħdin jaħdmu. Dejjem kif qed ngħidu qed naqbdu ma' oġġett wieħed biss hemm ħafna affarijiet oħra mixewlin fid-dar. Ġifieri importanti nagħtu każ dell-affarijiet anke biex naraw x'qed jiġri globalment. Fil-fatt kont qed nara l-aħbarijiet u anke insertajt din l-aħbar li għat-tajjeb ara jkun hawn debi u naqsama magħkom. Fil-fatt ħanurukom żewġ ritratti ħadkun qegħdin taraw f'dan ir-ritratti 18,000 panella falqa, ġifieri hemmhekk qegħdin naraw pjanura sħiħa, dawk huma panels, PV panels. Tajdu li dawk għal min qegħdin hemmhekk għax inti semmejt fil-fatt il-heat pumps għal min m'għandux anka użu tal-bejt. Fil-fatt qed naspiraw ukoll li fil-futur fil-fatt hekk tibda taħdem ukoll is-sistema b'dawk li jgħidulhom solar farms, ġi li tkellimna anke ma' Debbie fuqhom, fejn dak dawk li m'għandhomx użu tal-bejt u ma jistgħux jagħmlu l-panelli pereżempju fuq id-djar tagħhom ikunu jistgħu jagħmlu użu minn dawn it-tibta. Fil-fatt dik hija area f'Londra, Hampshire, wieħed mill-akbar counties f'Londra, edha f'Londra fir-Renju Unit, skużawni mhux f'Londra, fir-Renju Unit innaħa t'isfel, u qed naspiraw li anka il quddiem Malta meta jkollna solar farms tibda tkun dik is-sistema tagħna fejn dak li jkun anka jkun jista' jixtri panelli u anka jagħmel użu minnhom. Imma dwar dan la tasal ikollna żgur iċ-ċans nitkellmu waqt il-programm in the house. Debbie se tkun magħna l-ġimgħa d-dieħla, ġifieri żommu appuntament ma' anka l-bħallum ġimgħa ħaterġa' tkun magħna Debbie u jkollna suġġedi differenti dejjem fejn tidħol Alternative Energy. Minn hawnhekk ħammorru niltaqgħu ma' Nigel qabel xejn ma ninsiex din għalik, grazzi għal Pikku Tajjar. Grazzi ħafna. Anna ċukkulatini Raffaella lik u għall-familja kollha tiegħek. Minn hawnhekk illum ħammor niltaqgħu ma' Nigel. Ma ġiex magħna fl-istudio, però se jilaqgħana ma' dawn il-klib verament ħelwin. Ejja nitalmu dwar il-breed tar Yorkshire Terriers. Grazzi ċarmejn tal-li studentna ġo d-dartijak, mdawrin dal-klip vera zbieħ. L-Yorkshire Terrier, x'kienet l-għazla? L-għazla tal-Yorkshire Terrier, kif jafku f'ħafna nies, l-Yorkshire Terrier ma jwaqqax bi. Ekku. Jiġifieri, qed inti għandek kelb u tnadda fid-dar, mhux ħassib dak il-pil mal-art. Apparti minn hekk, jekk xi ħadd minn parti tal-familja ibati b'allerġija, dak tajjeb ukoll. Dak huma l-ewwel żewġ assets li ħrar ħarist meta għażilt il-breed. Imma ovvjament, mbagħad iż-żbuħija. Parti l-żbuħija, vera l-estetika tagħhom hija sabiħa ħafna, imma biex iżommhom da sex bih, ovvjament, hemm ħafna xogħol involut. Tista' tispjegalna forsi kif tieħu ħsiebhom. But once a week, kollha, mbagħad għandna dana. Dejjem tittibraxxja bih, importanti ħafna. Ħafna Yorkshires ikollhom in-nozz. Eżatt. Mela rridu naqilgħu in-nozz. Mhux naqtgħu bl-imqas kif jagħmlu ħafna nies. In-nozz tinħall, qisu għandna oqda f'xarna mela aħna rridu nħolluha. Mela nħolluha bil-petner u għandna l-brushes apposta li tista' tibraxxja bihom.
Fil-fatt, il-xar taħħum huwa simili ħafna. Huwa bħal tan-nies, eżattament. Ġifieri, l-kura hija simili ħafna l-kura tax-xar. Jisewa tuħsib xarek, eżattament. Id-dar, kif adattajta għalihom? Mela, huma klib żgħar. Ekku. Għandna t-taraċċa hawnhekk. Sewwa? Mela l-ewwel m'għamilt grada. Okej. Kif għamilt il-grada, ġiet twiesa għall-bars. Mela naqna l-bars ukoll. Għax żgħar, żgur jgħaddu minna. Inkella jgħaddu li anke l-papis jgħaddu minna. Rashom hija żgħira tgħaddi. Mela importanti l-hekk jiena li dhom joqogħdu ġol kitchen biss, għamiltilhom il-grada biex huma ma jaqbżux għal-living pereżempju. Fimni, tittuża naqa disċiplina qisu għandek it-tfal. Fil-fatt dejjem insemmu li l-klib once tkun iddisċiplinajthom tista' tieħu ħafna iktar minnhom bħala obbedjenza. Ħafna, eżattament. Naf li tixxowja l-klib. Id-disċiplina x'tinvolvi rigward tix-showing, jiġifieri training, jiġifieri dik għandek parti mill-ġurnata, parti li tieħu sibhom bħala grooming u hekk, nassumi li tqatta' ftit ħin ukoll titrejnjhom, jiġifieri tista' tispjegana wkoll. Trejnhom il-lix, lix hija din, mhijiex ċinga normali, din hija lix isel ħabel. U titrejnjhom biha. Għax ċinga normali huma ħajimxu. Harness ħajimxu. Allora li titrenjom. Titrenjom u koll għal-pala standing. Dana mux kullħat kull minn għandu Yorkshire ħajamela. Taġi fjeri. Titrenjom joqdu fuq standing. Eżat. U pala standard nafu li per eżempju fil-dog showing. Standards ta' isin, ta' coat, ta' kif iżhom u idnejhom. Tista' forsi tispjegana ftit fuq il-qis tal-Yorkshire u l-standard kif irid ikun. Tajjeb ħafna mistoqsija, tajba ħafna, għax ħafna jsaqsu jien irid teacup Yorkshire, irid giant Yorkshire. Jiġifieri Yorkshire m'għandhomx sizes, is-size tal-Yorkshire tivarja bejn dan is-size u dan is-size. Ok. Dak huwa l-Yorkshire size. La' iżgħar minn dan u laqqas ikbar minn dan. Dak huwa s-size tal-Yorkshire. Semmejna il-showing tal-klip, imma ovvjament il-nutrizzjoni hija parti importanti tal-preżenza tal-kelb, jiġifieri tal-estetika tiegħu. Tista' tispjegana ftit ukoll x'kura tieħu rigward in-nutrizzjoni tagħhom? Mela, ikel dejjem nitimgħu dry food. Importanti ħafna li l-kelb derruh dry food, mhux ikel minn tagħna. Jekk iridu il-coat tal-Yorkshire jiqpa sabiħ, importanti dry food. Aw dry food apposta għal Yorkshire Terriers u apposta l-etajiet. Mela għandna l-papi. Hemm dry food għalih. Papi ta' 6-8 weeks, 10 weeks, għandu l-ikel għalih. Il-papi ta' 6 months hemm l-ikel għalih. Mwara 10 months na' ilbu. Ġifieri għandna l-din li għandha sena, għandha ikel differenti minn ta' dawn. U dan għandu sentej. Mela, il-coat qed naraw. Qed naraw il-kuluri differenti tal-coat. Il-Yorkshire jitwielet iswed bil-kannella u jibda jiċċara naqra naqra. Sakemm jiġi il-kulur proprja tal-blu stil. Ok. Ġifieri l-età tista' tiddetermina skont l-età tiegħu. Eżattament. Ġifieri jekk nara kaddejja fit-triq ngħid dak il-papi għandu bejn wieħed u ieħor 6-8 months. Interessanti. Dan il-filmat ġim wassal lilek grazzi għal Borg Cardone and Company Limited. Is-suċċess huwa r-riżultat ta' nies jaħdmu flimkien meta taf li għandek l-appoġġ ta' dawk li tafda. Middlesea, għax dak li importanti għalik u importanti għalina. Middlesea, membru tal-Grupp Mafre. Middlesea Insurance hija awtorizzata mill-MFSA. Jannar marufa sales tal-ħwejjeġ. Iżda jannar 2014 ser jibqa' marufa sale kbir fuq kull tip tamara mingħand Living Concept. Sales sa 70% fuq amara ideali għal kull kamra tad-dar tiegħek. Living Concept, issa b'xogħol ġdida f'Valley Road Birkirkara. 21 416 661.
Nilqakom ġewwa showroom il-ġdida ta' Smart Homes fl-Imrieħel fejn hawnhekk qed nagħtu garanzija li timlew id-dar tagħkom b'dak kollu li tixtiequ taħsaq f'wieħed. Pereżempju, il-kxina li ninsab fija bħalissa qed nofruha għal prezz ta' 4,800 euro kompluta bl-appliances u bil-madum. U din mhix l-unika kċina li għandna ġewwa showroom tagħna fl-Imrieħel. Fix-xogħol missibu madum kemm għall-art kif ukoll għall-kmamar tal-banju. Tinsewx Smart Homes fl-Imrieħel, ftit l-isfel mill-Alberta. Smart Homes nagħtuk dar kompluta b'garanzija tal-orħos prezzijiet. Your walls are your canvas. Your life is your inspiration. And your paint is Benjamin Moore. Benjamin Moore paints the backdrop to your life. Antlaxit Lighting jisibu għażla kbira ta' dwal eleganti u uniċi, b'servizz eċċellenti li jinuk tagħmel l-aħjar għażla. Zuru Laxit qudiem Carter Supermarket raħal il-ġdid. Laxit, light up your world with style. Program in the house bi pjaċir anka tistgħu taraw fuq Facebook ir-rebbieħa tal-kompetizzjoni li konnet nagħmlu anka tul dawn il-ġimgħat. Il-kompetizzjoni Lavazza a modo mio dik il-magna tal-kafè, il-kapuċċino mexin bħal manna fl-istudio tagħna li fil-fatt intrebħet minn Vanessa. Inkelli l-opportunità anka li niltaqa' ma' Vanessa u fuq il-paġna tagħna fuq Facebook tistgħu taraw anka r-ritratt ta' meta ingħatat ir-rigal li proprju kienet din il-magna tal-kafè kif ukoll 12 kapsula differenti ta' kafejiet, varjetà sħiħa ta' kafejiet, dawk il-kafejiet li qed taraw u anke żewġ kaxxi tal-għażla tagħha. Vanessa rebħet hi u l-familja tagħha rigal b'valur ta' 149 euro. Grazzi għal Piku Tajjar u grazzi wkoll għal Lavazza a modo mio. U aħna nawguraw hemmhekk lil Vanessa anke min-naħa tat-tim tal-programm In the House. Inlaqgħakom issa ma' Henry il-mistieden li kien magħna tul il-ġimgħat kollha sissa. Tlet xhur, diġa għaddew l-ewwel tlet xhur. Għadda Christmas, ġie l-aħħar tas-sena. Ekku, fil-fatt qabel anke nidħlu għas-sena l-ġdida li bla dubju żgur preparajna diġa suġġetti differenti fejn jidħlu anke żebat u effetti differenti biż-żebgħa għas-sena 2014, għadna tajjeb li għall-aħħar programm tas-sena 2013 flimkien ma' Henry nagħtu ħarsa lej dwar dak kollu li kellna pjanat anke u li għamilna magħkom u l-informazzjoni utli kollha li offrilna Henry waqt dal-programm, ġifieri anke nkun qed narraw xi ftit mir-ritratti biex intukom aktar idejat fejn jidħlu żebat. Nispera li rnexxinna nħajru aktar nies ikunu aktar kuraġġużi fejn jidħol iż-żebba, Henry. About time. Kulħadd jibsa jgħidlek din sa ddallam iż-żebba, din sa tagħmel. Hekk ma toġbokx. Gallun żebba sa jmur fin-nos u x'ħadd xogħol jiġifieri. Imma kun kuraġġużi jagħmlu affarijiet differenti, hemm x'tagħmel, hemm tibda l-kamra ftit flus. Dik l-importanti li l-aspett tal-kamra tibdela b'tit flus. Ġi m'hemmx tara aktar. Aħna biex ngħinukom anke tkunu aktar kuraġġużi, aħna stess fil-fatt fl-istudio tagħna biddilna diġà il-kuluri minn dawk li oriġinarjament bdejna bihom għal kuluri li fil-fatt qegħdin taraw bħalissa. Ħadruhom ftit il-kuluri li għażilna għat-tieni set tagħna. Jekk taraw il-kuluri għażilna, wieħed jista' rel kemm huma kuluri differenti huma fil-fatt kuluri li jmorru flimkien. Ħajli ftit Henry dwar dawk li konna għażilna dan it-tieni set. It-tieni set billi s-sufan kien kulur qawwi, ġi kien series, ridna nsibu kulur li komplementaħ. U badna il-drap li kellu, disin li kellu li kun gris
u għamilna skala tal-grease tiegħu. Grease warm, grease fil-kannella, wieħed kważi abjad u għamilna l-skala tiegħu. Biex waħda nikkumplementaw is-seris tas-sofan u nikkumplementaw id-disin li kien hemm fih. Kieku għamilni s-seris kien jkollna ġlieda bej is-sofan u l-pannelli. Ekk wieħed jikkumplementa l-ieħor kif qed naraw. U eżatt aħna biex ngħinu kom ftit u anke tukhom idea ħafna drabi bħalma dejjem tkellimna wieħed qisu rid jara biex jifhem aħjar. Allura aħna lek konna kuraġużi u għadna hija nbidlu anke stett minn kif bdejna ħalli anke taraw għax forsi anke din l-idea li iktar ma ddaħħal kuluri konna kważi ninħasdu li iktar minn żewġ kuluri, ħandaħlu tlieta. Wara sofan għandna erba' kuluri. Erba' kuluri. Erba' kuluri imbagħad għandna kuluri ta' sofan. Imma kuluri li jaqblu ma' xulxin, li għedin komplementri ma' xulxin, wieħed jikkumplementa l-ieħor. Ħamma rruftit lura anke permess tar-ritratti tkellimna dwar żeba tal-kċejjen, tkellimna dwar il-famuż chalkboard paint li jagħmel hit kbir, il-feature walls, il-living rooms, id-dining rooms, ħa naraw dawn ir-ritratti u anke infakrukom ftit dwar dawk is-suġġetti li bejna naraw. Propju dan l-ewwel wieħed poġġejtu l-ewwel apposta għax kien il-bidu ta' kollox, meta tkellimna dwar id-differenza kbira li jagħmel id-dawl. Infatti hemmhekk qegħdin tliet ħinijiet tal-ġurnata u tara id-dawl x'differenza jagħmel. Mill-ewwel wieħed li hu daylight aw daylight. Fil-għaxija. Direct sunlight. Direct sunlight. Ġifiri eżatt. Id-dawl ta' fil-ħodu tal-ġurnata. Dak tarah iktar warm il-kuluri, iktar bright mill-li tarah fil-għaxija, meta inti għandek iktar dawl baxx, ok, u dawl iktar unit milli dik il-kontrast qawwi tax-xemx, mbagħad fil-għaxija nett billej ikollok id-dawl tal-bozzot. Issa skont il-bozza jagħtik il-kulur. Hekk inti għandek light għaw l-abjad, jagħmlu mod il-kulur jiġi kważi qisu ta' fil-ħodu, u hekk ikollok dawl l-isfar jagħtik ċertu warmth, ċertu coziness fil-kamra tiegħek. Jiena kulħin tal-ġurnata joġobni d-dawl tiegħu u anke joġobni id-dawl artifiċjali għax joħloq ċertu effetti. Fil-fatt anke f'suġġetti oħra meta tkellimna dwar dawl dejjem għadna li d-dawl mhux qiegħed hemmhekk biss biex bniedem jara dak li jkun qed jagħmel. Ġifieri d-dawl jinqasam f'kategoriji oħrajn fejn jidħol anke dawl artifiċjali. Tajjeb li ninnotaw li hemmhekk qegħdin naraw l-istess kamra, l-istess propju angolu, l-istess kuluri kif qed ivarja tul il-ħin tal-ġurnata. Importanti, Pauline, importanti li meta tieħu kampjun taż-żebgħa biex inti tipprova. Mhux tiżbaw fil-għaxija mhux bokx u tlaqt il-barra. Isbaw u għarraħ fil-ħodu fil-ħodu. Jow bil-kontra. Jow bil-kontra. Tajti jwa tajjeb u mbatt isbaw il-kamra kolla ma toġbox. Mbatt ixal id-dawl fil-ħaxija u sar kuluriħor. Importanti li tarah matul il-ġurnata kollha. Ħa naraw aktar ritratti ħalli anke nkunu nistgħu nagħtu xi ftit idejat. Hawnhekk fejn konna morna għall-features. Infatti feature mhux il-ħajt kollu użaw kważi l-feature l-żaba feature użaw bħala headboard tista' tgħid. Għamlu boards full height u żabhom kulur. Tlaqna ftit hawnhekk mill-idea li dejjem bil-fors iż-żeba nassoċjawha mal-ħitan. Żeba mhux bil-fors. Żeba kollox, yes, exactly. Jiġifieri hawnhekk tlaqna ftit. Issa għandek il-blu l-isfar li huma kontrastużi ma' xulxin, jiġifieri wieħed naħa minnhom tal-color wheel u l-oren naħa l-oħra. U x'differenza għamlet anke propju dak il-kulur li ntużaw anke dik il-headboard partikolari. L-istess kamra. X'taqt nurjom dan ir-ritratt propju għal dak il-height stride li hemm jikkumplementa l-headboard. Jikkumplementa l-headboard ma ġabru l-kuluri tal-imħadet, ġabru l-kuluri tal-bespread, u ġabbu kuluri komplementari ma dawk iż-żewġ kuluri li kien hemm prinċipali. U għamel pattern mal-ħajt l-istess ħaġa f'bozzaba ftit flus masking tape u żbajt dawk l-istrajt ma'. Daw il-kuluri immaġinajthom ħafna teenage bedrooms, issa forsi jkollna suġġett partikolari li sena dieħla ngħidilha jien dik l-età fejn m'għandekx tfal għal m'għandek ġew kul-kuluri ta' Disney. U fl-istess imin tixa adult. Allura fakritna ħafna fija. Propju l-kmamar tal-banju kien suġġett anke li tkellimna ħafna fid-dettall il-ġimgħa li għaddiet fuqu. Le, dan kmamar tal-banju llum tista' tibdel m'għandekx għalfejn tagħmel madum, kullum kien tista' tagħmel kulur. Għax iż-żaba tal-kmamar tal-banju resistenti biżejjed biex inti tista' tuża minn flok madum tal-ħajt. U hija żeba partikolari apposta. Partikolari apposta. M'għandekx enti moffa. U kif qed ngħid, resistenti għall-fwar, resistenti għall-umdita u tista' tuża bħal li jużaw hawnhekk
għamlu feature wall fil-kamra tal-banju. Peress li kellhom il-madum fuq il-ċar marru għal-high school. Palma ġara fil-fatt f'dan il-kas ukoll f'dan il-kamra tas-sodda. Dan kamra żgħira, okay? U rridu jagħmlu s-sodda feature. Biex jagħmlu jiġibu s-sodda feature waħedha kieku l-ħajta wara kien miżbuħ ħabjet u jiżbuħ ċar, kont titla' fis-sodda u titla' f'kollox. Hekk is-sodda nqalat u għandi feature. Fil-kamra, il-high school. Ovvjament hemm l-amara ċara, allura vera nqalat sew. Biex tinqala' l-barra. Ħafna nqalat tajjeb. Ħad naraw aktar ritratti, hawnhekk morna l-favorit tiegħek dan inkludejtu għax naf li waħda mill-favoriti tiegħek. Dal-kulur jogħġobni immens għax għalija meta tiekol f'kamra bħal din, inti tara dak il-kulur madwarek li qed jagħmlek kozi, kozi ħafna. U s-sabiħ li għanda dil-kamra, hekk taraw il-tappezzerija tas-siġġijiet, hemm kuluri differenti, hemm il-gold, hemm l-aħdar, kollha jikkumplementaw il-kuluri tal-ħajt. Laqtitni fil-fatt li qed tgħid issa inti għax għalkemm il-kamra għandha dak l-istil klassiku, din l-idea li s-siġġijiet ma jkunux l-istess hija idea moderna. Allura oġobni dan il-kuntrast partikolari. Jagħmlu wkoll siġġijiet ta' stili differenti u upholstery differenti. Mbagħad tibda tagħmel ċertu lob fil-kamra. Iktar ma tkunu kreattivi, iktar tista' tgħid li se jkollok kamra jew disin jew dar oriġinali. L-aqwal iż-żomm. Tibda b'skala ta' kuluri, tażel il-kuluri u tibqa' faithful magħha, tibqa' iżomm dik biex inti għall-naqas ma jkollokx taħwida ta' kuluri taħwida. Il-kuluri dejjem iridu jkunu l-ħbieb ta' xulxin. Din solvejna l-problema ta' tfal li jippinġulek mal-ħajt. Il-ħajt jista' jinbidel bħala blackboard. Mhux biss iswed jista' jkun kwalinkwe kulur li tażel, imma t-tfal jistgħu jippinġu fuq anke wix it-tfal biss jista' jkunu fikċina tagħmilha tikteb il-lista ta' shopping. Jew shopping list. Jew fitxju rajnija wkoll fuq fitxju. Fitxju rajnija f'restaurants tagħmel il-menu fuq. Idea tajba għalija b'żabba ġdida chokbok. Idea tajba ġifieri dak litteralment malli tiżbuħ il-ħajdem bejn in-naraw ħaġa għadha fuq fitxju għandhom kalendarju bl-appuntamenti miżgħu. Bitxok, fuċok, bukni. Bil-kalendarju, ġif tista' tħassar u tirranġa u timla. U mhux bil-fors, kif għadnilkom, mhux bil-fors ikun iswed. Eżatt. Mela, ħa naraw aktar ritratti u nħallu ftit fil-fatt hemmhekk ħaġa ta' chalkboard paint ukoll fil-każ hawnhekk ta' kċina. U qed tinsa xi ħaġa tista' tħassarha u tgħidu maqtli. Tassew. Din żewġ kuluri vera. Kulur li b'sajn tullu. Dak li sfar li b'sajn. Mal-viola. Mal-li mux viola jazat bħal-ħajt. Jim bħal-fjuri. Bħal-fjuri. Ma jem kuluri vivaċi u xet jgħamil l-abjat li jem, l-abjat jt jinadda fil-kuluri kolla. Ġi jt jinadda jgħati palett frisk, kukku ma kienemx l-abjat u kienem kuluri jħor, ma kienu xaħmu ma xurx. Il-dominanza i tal-abjat fil-fat. Bil-fors, inkella dak il-kuluri għawin kienu jintilfu biżibilju ta' kuluri oħrajn. Għajnejk imorru fuq dak il-ħajt il-viola aktar minn xejn, però meta tikkonsidra mhux kbir ħafna komparat ma' kemm hemm abjad. Żgur, eżatt. Imma inti jekk tinnota dak il-viola ikkumplementat fil-fjur, ikkumplementat fil-print tan-naħa ta' wara. Allura għajnejk qed jitimxi mal-kamra kollha, taqa' fuq it-tapit u qed tagħti interess fil-kamra. Issa forsi di li qed ngħidu fejn qed timxi għajnejk u anke kif tħoss il-kuluri, forsi mhux għal kulħadd tiġi naturali, ġifieri għalhekk aħna ngħidulkom. Jekk għandkom xi diffikultà batulna r-ritratti aħna nkunu nistgħu ngħinukom. Hemmhekk għandna tliet kuluri mħaltin fl-imkien. Neutrali, okej. Iktar din iktar popolari mal-Maltin, jħobbu kuluri neutrali dak il-mushroom. Ħossuna sejf. Imma tista' tkun avventurus u ddaħħal dal-kuluri blu affarijiet. Ġifieri u inti dejjem anke kif qegħdin, ġifieri anke l-kobor tagħhom il-kuluri wieħed jista' jinnota anke kif huma qasmin fejn għandek id-dominanza tal-imma kulur u anke inqas skont jiġifieri skont kif qegħdin anke. Dal-każ żabgħu is-saqaf kulur skur biex jagħtu anke f'din dal-każ is-saqaf kulur skur, kulur isfar, biex jagħti ċertu focus fuq il-mejda. Dik kienet kamra drammatika, ċertu ritratti li inkludejnihom apposta għal dawk forsi li bl-ebda mod ma kienu jimmaġinaw daw iż-żewġ kuluri fl-imkien. Jien niggarantilek jien hekk kemm hawn popolazzjoni Malta. 400,000 jien ngħidlek tnejn tlieta se jagħżlu xi ħaġa hekk għax qawwija ħafna u mhux l-istil tagħna l-Maltin. Imma effettiva u tkun differenti ħafna.
Mela, probabli fadlinna l-aħħar ritratt emmu ma nistgħux ma ninkluduhomx il-kċejjen li kienu propju fil-bidu tal-iskeda tagħna fejn mill-ewwel iddedikajna iż-żeba l-ċina. Hawnhekk bħalma kellna fil-kas tal-kmamar tal-banju iż-żeba hija apposta. Apposta l-kċejjen. Għall-elementi tkollha tal-kċejjen. U infatti tista' tuża bħala splashback, il-splashback tal-ċina minn flok toqgħod tagħmel maduma affarijiet hekk tista' tuża iż-żeba tal-ċina u tibdel il-kulur meta ddejqek. Ġuri tamil il-witx abjad, un bat tamil splashback kif trid. Jina looking forward ħafna ħanara xandu x'joffrilna Henry għas-sena 2014. U Jani u koll għax naf li kumban anka fil-programmi ħanaraw se nippjanaw għas-sena l-ġdida. Bla dubju se jkollna ħafna ritratt interessanti, ħafna kuluri differenti u fuq ix se nitkellmu. Dejjem nfakkarkom ikkomunikaw magħna permezz tal-Facebook jekk ikollkom diffikultajiet issanti il-kanxa tiegħek taċ-ċokolatina ħadd tal-ġimgħa li għaddiet. Imma xorta tista' tieħu waħda. Mela mela. Xorta. Henry minn qalbi anke fisem it-tim kollu nawguralek għas-sena l-ġdida għas-sena 2014 lilek u l-familja kollha tiegħek. Lilek ukoll. Grazzi lilek. Mela, minn hawnhekk se mmur nintaqgħu ma' Simon. Simon illum b'differenza preparat dining table, però minn flok għall-ikla tal-offsinarja u nkella għall-ikla ta' filgħaxija għal New Year's Eve party. Ħanna naraw xi preparat għalina. Għandna setup differenti mejda resqin l-ewwel tas-sena u kulħadd qisu jipprepara ħanajdu għalhekk għal din il-festa sabiħa flimkien. Nippreparaw għall-ħbieb jew anke għall-familja. Is-setup huwa differenti. Kif qed naraw għandna aċċessorji ħalwin għal fuq il-mejda li nista' nagħmlu nibbles jew inkella biex noħolqu l-parti tagħna ħanajdu hekk dawn l-affarijiet li nippreferu aħna. Għażilt il-kuluri l-viola għaliex huwa xi ħaġa moderna, però mhux bil-fors aħna rridu nużaw il-kuluri l-viola. Il-kuluri tradizzjonali tagħna fil-verità huma l-aħmar u l-gowt. Imma ma nibżawx nużawhom dal-kuluri għaliex hija xi ħaġa moderna u hija xi ħaġa sabiħa. Allura billi aħna nagħtu naqra idea differenti u nużaw kulur li mhuwiex tradizzjonali tas-soltu. Namlu il-mejda isbaħ, inżejnuha, namlu aċċessorji differenti u nqablu kollox kif qed taraw bħalma għandna fuq din il-mejda. Nistgħu nqablu t-tazzi, nistgħu nqablu il-table rings, nistgħu nqablu anke il-fjuri. Allura b'daw il-ftit affarijiet żgħar u aċċessorju li aħna għandna fuq il-mejda nistgħu noħolqu l-kulur du aħna. Kif dejjem zett ma' kull mejda għandna l-ethanol fireplace li jilab parti tajba fuq il-mejda tagħna għaliex qed jagħti l-effett u sħana huwa portable, allura aħna nistgħu nagħmlu fejn rridu u qed iżejnilna l-mejda tagħna. Kif qed naraw il-mejda imlejta b'reċipjenti żgħar biex nużawhom għall-ikel. Hawn varjazzjoni ta' reċipjenti, qed naraw dawn ta' quddiem li huma trasparenti fejn l-ikel qed jidher ħafna isbaħ, nistgħu nagħmlu anke blers differenti, u mbagħad għandna reċipjenti żgħar fejn nistgħu nagħmlu dips. Jew il-gosti tagħna li jinservu għall-normali li nagħmlu l-parties. Partikolament għandna wkoll il-ċokrit fondu, jew inkella nistgħu nagħmlu four cheese fondu li huwa l-persuna waħda jew tnejn, u ftit lem għandna l-kbir ukoll fejn nistgħu nservu ta' iżjed nies. Daw in-naqra dejat għandna mejda mimlija. Allura nistgħu qed nagħtu idea tajba fejn impoġġu l-ikel tagħna. Bniedem jista' jdur ma' mejda u jażel dak li jritu. Allura daw il-ftit nibbles u reċipjenti żgħar għamilna u ħloqna il-mejda tagħna għall-ewwel tas-sena. Dan il-filmat twassal lilek grazzi għal Home Trends. Insejt insemmilkom il-Valentina llum, insejt ngħidilha hello. Valentina hija fil-fatt huwa s-sufan li qed jakkumpanjani tul din l-iskeda min jaf. Min imissu wara Valentina, tkunu tafu fil-ġimgħat li ġejjin waqt il-programm In the House. Issa naf li probabbli għalissa ma tkomx moħħ it-tindif għax għadkom qed tiċċelebraw u għadkom għad dejjem bil-parties u ċelebrazzjonijiet u mistednin law u lem u tfadal l-ewwel tas-sena, però Marika Fler ikompli tippreparanna aktar ċetti magħmulin minn żjud aromatiċi biex aħna nkunu aħna nistgħu nżommu id-djar tagħna notfa anke b'affarijiet naturali. Għal din il-ġimgħa għandna propju din it-taħlit biex intobna tfuq il-ħġieġ. Sajjin biex ngħid il-verità, il-ħġieġ mhux il-favoriti tiegħi. Il-ħġieġ u l-modija mhux il-favoriti, imma din pruvajta
taħdem u hija tajba ħafna. Mela ħa tippreparaw spray bottle ġifieri dak il-recipient fliskun skur biex anka ovvjament dejjem meta jkollna l-iżjut nużaw fliskien skuri ta' 500 millilitru. Ħanitfgħu kikra u nofs ħall. Ħafna drabi nużaw mill-abjet idealment, ħanitfgħu nofs kikra distilled water, 4 triet bergamo essential oil, 4 triet lemon essential oil u 2 triet lavender essential oil. Fakkarkom ukoll jekk titlu fuq il-paġna tagħna fuq Facebook tkunu tistgħu sibu dik ir-riċetta għall-kumitat tagħkom biex anka teħdu n-noti u anka għandkom ukoll il-metodu ta' kif għandkom tagħmluha. F'dan il-każ huwa sempliċi ħafna x'kull ma tkun tagħmlu iżidu dawk l-ingredjenti kollha, dawk l-affarijiet kollha tagħmluhom fl-spray bottle, tħaltuhom u anka tkunu tistgħu tużawhom biex natfu l-ħġieġ. U għandek xi ħaġa naturali, xi ħaġa tfuħ u xi ħaġa pjaċevoli anka waqt li tkun qed tnaddaf il-ħġieġ tiegħek. Aktar minn dawk ir-riċetti anka tul li kellna dawn it-tletax il-ġimgħa minn qalbi ngħid grazzi il Marika Fleri kif ukoll l-Aroma Treasures li ta' kull ġimgħa kienu jtuna dejjem waħda differenti u hekk se tibqa' tagħmel Marika anka għas-sena d-dieħla. Itlu fuq il-paġna tagħna u araw kollha qegħdin hemmhekk wara xulxin waħda waħda. Ftit riklami u nitlu lura bl-affarijiet b'sorpriża. Humidifiers ta' Ditta King Post. Pellet Stoves ta' Ditta Artel. K&K, naxxaru mosta, kwalità, valur, servizz. Prezzijiet mill-aqwa fuq il-kollezzjoni l-ġdida ta' JB Stores. Miftuħin il-ġurnata kollha. Ħrun, Iklin, San Pawl il-Baħar u Vgura. Home Trend. Home Trend. Suċċess huwa riżultat ta' nies jaħdmu flimkien meta taf li għandek l-appoġġ ta' dawk li tafda. Middlesea, għax dak li importanti għalik u importanti għalina. Middlesea, membru tal-Grupp Mafre. Middlesea Insurance hija awtorizzata mill-MFSA. Jannar maruf għas-sejl tal-ħwejjeġ, iżda jannar 2014 serib maruf għas-sejl kbir fuq kultiv tamara minant Living Concept. Sejl sa 70% fuq amara ideali għal kull kamra tad-dar tiegħek. Living Concept, issa b'showroom ġdida f'Valley Road Birkirkara. 21-416-661. Wara li kellna ħafna affarijiet interessanti u ħafna idejat se tagħtu intom lill-familjari u l-ħbieb tagħkom għal żmien il-miliet tajjeb anke li naqalbu ftit għal affarijiet kif nistgħu norganizzaw forsi fid-dar tagħna fil-kmamar tagħna. Mela x'għandi llum preparat għalikom?
Kulħadd iħobb li l-affarijiet ikunu sempliċi, ma jidrux kemm jista' jkun ma jieħdux spazju u anke li flajnejn ma jdejqunix. Mela hawnhekk għandi din il-vertical hook. Twaħħala mal-ħajt fil-fatt hemmhekk qegħdin taraw milli ma naħa twaħħala u inti kull ma ħa tara sempliċiment kollox magħluq hekk li kważi kważi taħsibha ornament. Però mbagħad biex inti twaħħal magħha handbags, coats, kull ma tagħmel illi tiftaħ meta inti għandek bżonn, ġifieri ħa tiftaħ u tagħlaq skont il-bżonn tiegħek. Issa f'dan il-każ għandna sitta, ġifieri għandna differenti hawnhekk u għandna sitta li inti tista' tuża. Għandna tnejn hawnhekk, tnejn fin-nofs u tnejn isfel. Allura inti ftaħt biss għalli għandek bżonn. Tista' tgħid box room, washroom, hall, kamra tal-banju, jien naf kull kamra li tixtiew, anke fil-kmamar tat-tfal biex idendu l-affarijiet magħhom u ma jkollhomx affarijiet jiġru mal-art. Simili tagħha, però din id-darba flok vertical, ġifieri flok wieqfa. Minn duda għandna waħda differenti li għandha ħames hooks, tista' wkoll tiġib tliet hooks. U l-istess, inti jekk inti għalaqthom, ħa tara kollox magħluq u sempliċi. U inti meta kellek bżonn ftaħta u aħħalt dak li ritt. U hija l-iktar sleek design possibbli biex inti terfa l-affarijiet tiegħek u d-dendel il-kowtijiet, il-handbags u dak kollu li għandek bżonn. Aktar informazzjoni dwar dawn iż-żewġ affarijiet li għandni kif orejthom kemm il-wieqfa kif ukoll il-minduda tistgħu ssibuhom fuq il-paġna tagħna fuq Facebook In The House. Fiċċuna għamlu like fuq il-paġna, għamlu wkoll share u anke araw aktar dettalji anke dwar isien u aktar dettalji dwar dawn fuq il-paġna tagħna fuq Facebook. Minn hawnhekk se mmorru nitkellmu dwar insulazzjoni tal-ħajt. Niltaqgħu ma' Hector Camilleri. Insulazzjoni għall-ġol-ħitan jew mal-ħitan kif semmina qabel, hemm tliet metodi. Waħda meta tkun qed tibni jekk inti għandek il-ħajt doblu tagħmel insulation bejn il-ħitan. Jekk għal xi raġuni oħra ma tistax issir din, l-insulation idealment isir minn barra. Għaliex isir minn barra? Għaliex meta tagħmlu minn barra bħalma każ hawnhekk, apparti li qed tagħmel insulazzjoni termika sewwa s-sajf u sewwa x-xitwa, dan jinkesa u qiegħed tipproteġi il-ħajt ukoll. Għaliex dan il-kisi illi jmur fuq l-IPS jipproteġi mhux l-IPS biss imma l-bini kollu. Il-kisi tiegħu huwa reżina partikolari reinforced b'xibka ħalli jekk ikun hemm xi moviment u ma jaqsamx. Dan jiġi imwaħħal mal-ħajt bil-kolla tiegħu u wkoll ftit ta' kavilji anchor bolts ngħidulhom illi sempliċi ħafna tagħmel toqba s-samara biex hi ma toħroġx. U b'hekk ikollok finish kif trid, tista' tagħmlu sfrakas normali, silikatu li trid. Però inti qed tkun ipproteġejt id-dar kompletament mill-elementi. Fil-każ illi ma tistax għal xi raġuni oħra ma tistax tagħmel insulation fuq barra, jew għax għandek il-fil, ġebla fuq il-fil sabiħa, jew għax ma tistax toħroġ il-barra għax limitat l-ispazju, tista' tagħmel l-istess effett min-naħa ta' ġewwa. Normalment dis-sistema mhijiex irrakkomandata għal ġewwa għax anke jekk tiġi x'sammar mismar mhux ħajkun saħħtu biss. Allura li jsir isiru gypsum boards bil-IPS imwaħħal dirett miegħu u l-applicator, il-bniedem li ħajwaħħal il-gypsum board mal-ħajt, minflok iwaħħal gypsum board, iwaħħal il-gypsum board lesta bil-insulation imwaħħla miegħu. U b'hekk tkun solvejt il-problema tal-insulation. Iġġi soluzzjonijiet it-tnejn huma tajbin ħafna. Ovvjament, jekk inti għandek ħajt li ħares lejn nofsinhar, sawt, l-iktar li ħajkun effettiv huwa fis-sajf għax l-iktar li ħajkollok sana fuq, allura inti dik is-sana taqtaħħa biex ma titħolx ġewwa. Jekk inti għandek ħajt ħares li qed tramuntana, allura fix-xitwa da ħajkun kisa ħsilx. Allura jekk inti għandek l-insulation sewwa fuq barra u sewwa fuq ġewwa, dik il-kesħa min tista' tħossha minn ġodan il-ħajt. Jew biex inkun korrett, is-sħana ma titlifix minn dal-ħajt meta tkun saqqant il-gdar. Dan il-filmat ġie wassal lilek grazzi għal Bitmac Limited.
Grazzi l-Hector Camilleri għal dik l-informazzjoni. Jiena ddeċidejt li għall-aħħar programm tas-sena 2013 il-programm In the House nilbes il-kulur l-isfar. U tal-outfit tiegħi llum nixtieq ngħid grazzi il-Promod li jinsabu taslima, grazzi l-istaff kollu anke li jieħdu ħsieb jażdu l-outfits tiegħi kif ukoll grazzi il dawn l-sponsors. Ringrazzja lil-Di Salon għall-kura ta' xagħri. Lil-Mattea Camilleri bi prodotti Stage Line by Beauty Culture Group. Share Spa bi prodotti Ericsson Laboratoire għall-kura tal-Witch. Lil-Stephanie Patch Caruana għall-kura ta' Dwifer bi prodotti MSI. U lil-Bernard Polidano għall-fotografija. In the House jixtieq jirringrazzja lil-Bitmec Limited, Wall Art Wall Decor, u lil-Piku Tajjar għall-kafè Lavazza Amodomio. Grazzi il-Piku Tajjar ukoll għaċ-ċukkulatini Raffaelli anke li tana tul dawn il-festi għalina u għall-mistiedna tana. Jiena fil-fatt nixtieq nagħmel xi ringrazzjamenti oħra, grazzi kbira il Home Trend anke li jieħdu ħsieb is-set tana u li jbidlu s-sufan tana minn żmien għal żmien, grazzi ukoll id-ditta Fama u Home Trends. Grazzi wkoll il-Grek and Ellul biż-żebba Benjamin Moore anke li minn żmien għal żmien ibidlu l-kuluri fis-set tagħna. Minn qalbi ngħid grazzi l dawn l-sponsors għall-appoġġ tagħhom tul l-iskeda kollha tal-programm In the House sas-sena d-dieħla. Minn qalbi anke f'isem it-tim kollu tal-programm In the House, f'isem il-kru tekniku taħt direzzjoni ta' Derin Parnis, nixtieq nawgura lilkom il-familji tagħkom anke għas-sena l-ġdida, is-sena 2014. Taħsbux ħafna fuq ir-reżoluzzjonijiet u fuq il-futur, imma għejxu ħafna il-moment u għejxu il-preżent. Ta' kull messaġġ minn għandi minn qalbi ngħidilkom grazzi tal-appoġġ kollu tagħkom tul dawn il-ġimgħat, aħna niltaqgħu is-sena d-dieħla. Awguri! House qed jiġi mwassal lilek grazzi għal Fama Living by Home Trends. Grek and Ellul, The Paint Specialists, Smart Homes, Electrofix u Living Concept. Jannaru maruf fas-seħ wejjeġ, iżda jannar 2014 ser jibqa' maruf fas-sejl kbir fuq kull tip ta' mara mingħand Living Concept. Sejl sa 70% fuq amara ideali għal kull kamra tad-dar tiegħek. Living Concept, issa b'showroom ġdida f'Valley Road Birkirkara, 21-416-661. Until Bitmec Limited ta' triq il-bada l-naxxar isibu zeba għal-ħitan, injam, ħadid, waterproofing u zeba speċjali għad-dekorazzjoni ta' feature walls. Għasla kbira ta' kissi fostom ġiri ideali għal-restawr, soluzzjonijiet għal-kontra l-umdita, gypsum boards u aċessorji relatati, kolla tal-madum u grouting. Il-Bitmec jipproduċi folji tal-ġeblow għall-insulazzjoni ta' soqfa u ħitan, kif ukoll għall-disin ta' logos, parking bla problema u servizz mill-aqwa. Bitmec Limited għal-prodott garantit. Pellet stoves ta' ditta Artel. L-irħas u l-aktar soluzzjoni effettiva kontra l-kesħa. L-aktar sistema mibjuwa fl-Europa. KMK, maċ-xaru mosta, kwalità, valur, servizz.